Ma nistax nemmen li mhux ħanerġa' nara dik t-tbissima fuq wiċċek. Ma nistax nemmen li mhux ħajkollna iktar avventuri flimkien. Ma nistax nemmen li mhux ħanarak iżjed. Hekk qalet Svetlana, bint is-sindku ta' ħall-qormi Renald wara li tilef il-battalja kontra l-coronavirus li kien ilu jiġġieldilha għal dawn l-aħħar jiem fl-ITU tal-isptar Mater Dei. Bil-funeral tiegħu isir is-sibt filgħodu fil-kolleġġjata ta' San George f'Ħall-Qormi. Kien persuna li jaf iħobb lil kulħadd u dejjem ra kif għamel biex jagħti l-aħjar servizz lis-soċjetà. Hekk kien deskritt is-sindku ta' Ħall-Qormi mill-Arċisqof ta' Malta Charles J. Scicluna waqt messaġġ li wassal fil-quddiesa tal-funeral. Qabel il-quddiesa, Renald iddawwar mal-belt li tant kien iħobb, kortejo li matulu ingħata l-aħħar tislima mingħand taqdiet, waqfa speċjali quddiem il-binja tal-Kunsill Lokali ta' Ħall-Qormi fejn tlaqa b'ċabċipa. Renald u li żar vittma tal-COVID-19 f'Malta fl-età ta' 46 sena. Barra minn hekk, ftit tal-jiem ilu, is-sindku tilef lil missieru Carmelo wkoll kawża tal-virus.